Tħejjiet strateġija għat 3 snin li ġejjin għall-Aġenzija Identity Malta. L-Aġenzija li kull persuna fuq il-Gżejjer Maltin żgur mhux forsi ġib bżonna. Din l-istrateġija hija maħsuba li toffri servizz aktar uman lil klijenti tagħha, hekk kif wara kull applikazzjoni hemm ħtieġa għal servizz. L-istrateġija hija mibnija fuq 10 prinċipji, fosthom it-tiġdid tal-Aġenzija, it-tisħiħ tal-ekosistema teknoloġika li taħdem biha l-Aġenzija, kif ukoll miżuri favur l-ambjent. Il-Kap Eżekuttiv ta' Identity Malta, Anton Sevasta, stqar li fil-waqt li ċertu miżuri jieħdu l-ħin tagħhom sabiex jifjorixxu, fil-ġimgħat li ġejjin mistenni l-ewwel frott ta' din l-istrateġija. L-iktar ħaġa importanti li qed naraw f'din l-istrateġija il-mod kif jinqeda l-klijent, kemm b'mod diġitali u kif ukoll b'mod illi jiġi fl-uffiċini tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat spjega kif Identity Malta diġà taħdem id fit mal-Kunsilli Lokali biex twassal is-servizzi tagħha liċ-ċittadin fil-komunità. Qed naraw li nkomplu pereżempju nsaħħu l-preżenza tagħna online biex dak li jkun ma jkollux bżonn jiġi fiżikament fl-uffiċċju tagħna ma jibqa' jingħata servizz. Qed naraw min-naħa l-oħra anke li nsaħħu pereżempju il-kuntatti tagħna mal-Kunsilli Lokali biex kull min ikollu bżonn jingħata servizz jista' anke jibda jirrikorri fil-Kunsilli Lokali u jingħata servizz minn hemmhekk. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri li qal li sal-2023 irridu nħarsu lura lejn il-kisbiet ġodda li nkisbu permezz ta' din l-istrateġija u stqar li għandu jkun hemm proċess kostanti ta' immodernizzar biex din l-Aġenzija issaħħaħ aktar il-funzjonijiet tagħha.